Il-Vanġelu propjament huwa storja ta' fatti li ġraw fuq din id-dinja tagħna u allura kif se nirrispondu, kif se nwieġbu għal din l-istorja. L-istorja dwar l-iben Alla li ġie għammar fostna, Ġwanni jgħid fil-introduzzjoni tal-Vanġelu tiegħu il-kelma sar laħam u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu, glorja bħal tal-iben waħdini mingħand il-Missier, mimli grazzja u verità. Ftit kliem qed jgħidilna kif l-iben etern Alla sar bniedem bħalna, Ġwanni qed jagħti x-xhieda tiegħu qed jgħid li aħna rajnieh, missejnieh, smajnieh. Għandna din l-esperjenza diretta. U allura qed jikteb il-Vanġelu biex aħna li insertajna din ngħixu ħafna wara, nistgħu wkoll aħna wkoll ingawdu minn din l-esibizzjoni dil-wirja tremenda tal-favur ta' Alla lejna. Alla huwa favur il-bniedem. Alla jridu lill-bniedem. Alla jrid il-bniedem jgħix lan għal xiex intlaħaq, għal xiex kien maħluq. Ġwanni qed jgħid li hawnhekk aħna rajnieh l-iben waħdin mingħand il-Missier mimli grazzja u verità. Il-żewġ affarijiet li jikkonċentra fuqhom li jgħid li kienu tant ovvji, tant evidenti f'Ġesu ta' Nazaret, kienu il-verità li kull ma qal huwa il-pura verità li sema mingħand il-Missier, imma wkoll il-grazzja. Mimlija grazzja u verità. U mill-milja tiegħu il-koll irċivejna grazzja fuq grazzja. Ġwanni qed jgħid li għalkemm iltaqgħu miegħu messewh, semawh, influenzhom tant illi minn nies midimba għamilhom qaddisin, minn nies foqra għamilhom sinjuri. Irċivejna minn għandu grazzja kontra grazzja. Dina hawnhekk niftakar dejjem fil-baħar meta tkun fuq ix-xatt u ikun kalm jew mal-temp, dejjem għandek il-mewġ u iż-żejjok kbir, dejjem qiegħed waħda tirkeb fuq l-oħra, waħda tirkeb fuq l-oħra, ma tiqa' toqgħod. U dik hija l-grazzja ta' Alla, interminabbli li Alla jibqa' jagħtina għax il-liġi kienet mogħtija b'Mosè, imma l-grazzja u l-verità ġew b'Ġesu Kristu. Ġwanni qed jikkonċentra fuq il-karis ta' Alla, il-grazzja ta' Alla. Jew konna nsibu kelma li tixbaħ l-idea ta' grazzja bil-Malti hija favur. Alla wera favur ma' nies midimba li kieku ma urjomx favur, Alla ma kien ikun ħati ta' ebda inġustizzja. Imma Alla mexa magħna biħnina li ma bħala. U Ġwanni jisab miraviljat hawnhekk qed jaqsam din l-esperjenza tiegħu fejn jgħid illi iva permezz ta' Ġesu Kristu l-grazzja u l-verità issa huma reali għalina. M'għandniex għalfejn nibqgħu nimxu fl-erruf, fis-superstizzjoni, fir-reliġjon falsa, li għaliex Ġesu ġabilna l-verità ta' Alla u aktar minn hekk ukoll il-grazzja ta' Alla. Ġesu jagħmilna aċċettabbli quddiem Alla, mill-qwejn fih, mill-qwejn minħabba fih. Mill-qwejn minħabba il-fatt li huwa sar il-garanti, ir-rappreżentant, ir-ras ta' umanità ġdida. U għandna niffurmaw allura din il-poplu ġdid ta' Alla. Poplu ġdid illi irrisponda għall grazzja ta' Alla. Illi irreaġixxa. Il-Kristjan ta' it-tweġiba tiegħu, it-tweġiba pożittiva. Alla wera l-grazzja tiegħu il-Kristjan iwieġeb għalija. Kif? Din il-mistoqsija prinċipali li se naraw dalgħodu. Kif aħna bħala awliet Alla, bħala dawk li diġà rċevejna l-maħfra, bħala dawk li diġà sirna werrieta tas-saltna eterna ta' Alla, bħala dawk li għandna sehem mill-wirt mal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. Kif imisna nwieġbu? Għax ovvjament nafu li mhux kull Kristjan juri l-istess maturità, juri l-istess den u għaqal biex iva iwieġeb kif suppost. Testament Ġdid kontinwament jurina b'xi mod jew ieħor l-awturi diversi ta' Testament Ġdid juruna kif għandna nirreaġixxu għal din il-grazzja ta' Alla
illi ċertament il-Kristjan għandu jgħix b'sens ta' sorpriża illi Alla laħqu, illi Alla ġibdu lejh, illi Alla laqgħu fiħdanu, illi Alla biesu fuq ir-ruħ tiegħu. U taħ is-siġil tal-Ispirtu sabiex jaċċertana li aħna tiegħu fiż-żmien u għall-eternità. Kif se nwieġbu denjament għal grazzja jew għal favur ta' Alla illi hu wera magħna? Ċertament, Pawlu l-Apostlu, per eżempju fl-ittra lil Titu ittra qasira li Pawlu fija iħeġġiġna biex aħna ngħixu tajjeb. Però jagħtina motiv, jagħtina raġuni prinċipali għalfejn għandi ngħix tajjeb, għalfejn għandi noqgħod taħt l-awtorità tas-sit ġdid tiegħi, Ġesu Kristu. U kull darba joħodna lura għal bidu x'ġara biex aħna ninsabu fejn ninsabu. Il-grazzja t'Alla. Titu 2:11 jgħidilna illi il-grazzja t'Alla li tġib is-salvazzjoni deret il-bnedmin kollha u għal mitna niġdu l-ħażen u x-xewqat tad-dinja biex ngħixu bil-qies, bil-ġustizzja u bit-tjieba f'din id-dinja nistennew dik it-tama mbierka, ir-ritorn ta' Kristu. Mela istess Pawlu hawnhekk illi qed jgħidilna illi l-grazzja t'Alla tiġġustifikana. Alla bil-grazzja tiegħu jaħfrinna totalment, jaħfrinna darba għal dejjem. Jilqana. Dik l-istess grazzja wkoll issa tqaddisna. Ikun żball kbir jekk aħna nirraġunaw u ngħidu illi il-grazzja Alla wrieli filli ħafirli. Ċertament, iva, imma mhux daqshekk biss. Grazzja t'Alla hija multivarjegata. Għandha ħafna aspetti. Alla jiġġustifikana, jiddikjarana ġusti, jilliberana minn kull kundanna. Tajjeb, l-infern m'għadux id-destin tagħna, imma aktarx issa aħna sirna membri fis-saltna ta' Alla. Dik l-istess grazzja wkoll titrasformana, tibdilna. U jiena nkun naf u x'vera riċevitur u x'vera ilqajt il-grazzja t'Alla billi nara illi ħajti qiegħda tinbidel progressivament. L-istorja li konna smajna ħrafa tal-prinċipessa illi kienet tħobb żrinġ. Tajjeb, meta bisitu żrinġ għax kienet tħobbu, tajjeb hekk iż-żrinġ fid-daqqa u l-ħin isir prinċep sabiħ. B'mod simili imma jerġa' aktar favoluża. Il-grazzja t'Alla tibdilna u tibdilna kif matul ħajjitna. Għandu jkun hemm dejjem dak il-progress fejn qed jgħid Pawlu dil-grazzja t'Alla tgħallimna. Issa meta titgħallem xi ħaġa ma titgħallimx f'sekonda, laqas ġurnata. Jekk titgħallem lingwa, tajjeb il-Franċiż għandek l-isbaħ ftit snin biex tibda iġġaħġaħ bil-Franċiż. L-istess ħaġa l-grazzja t'Alla tgħallimna. Ninsabu f'kors, ninsabu fi skola, Ġesu huwa l-għallim tagħna, aħna d-dixxipli, ftakru dixxiplu tfisser student, alliev li qed jitgħallem u jrid jitgħallem. Irid jitgħallem joġob il-Alla, lil dak Alla li sejjaħlu. Ftit aktar tard Pawlu jgħid fl-istess sitra aħna konna darba bolloħ marqin ma nobdux, naqdu kull xorta ta' pjaċiri, ma kienx sitwazzjoni feliċi li konna fiha, imma wara dan deret it-tjieba u l-imħabba t'Alla s-Salvatur tagħna lejn il-bniedem. Appuntu Alla ndaħal f'sitwazzjoni għalina kienet miżerabbli, kienet bla tama. Deret it-tjieba jew aħjar il-ħniena t'Alla, il-beninnità t'Alla, imma wkoll l-imħabba t'Alla. Il-kelma propja hija filantropija. Meta ngħidu dak filantropu, x'inbinu filantropu tantu huwa sinjur illi jibni sptarijiet għal morda, skejjel, għal atfal, orfni u dal-affarijiet kollha. Dak huwa filantropu. Wieħed li jagħmel il-ġid l-umanità. Alla huwa il-filantropu suprem. Il-filantropu suprem illi l-bniedem irid jagħmillu ġid u difatti storikament għamillu ġid. Tagħna l-aqwa prova kif tagħna lill-libnu.
U l-għatana li bnu allura ċertament se jagħtina il-milja tal-grazzja tiegħu. Deret din l-imħabba tal-Alla s-Salvatur tagħna lill-bnedmin mhux mill-opri tajba li konna minna iżda skont il-ħnina tiegħu salvana. U jkompli jgħid li Alla ġustifikana bil-grazzja tiegħu. Però xi kompli jgħid wara immedjatament fis-sentenza ta' wara. Jgħid illi dawk illi jemmnu f'Alla, dawk li qegħdin jikklejmjaw illi jarfuh il-Alla. Bħala Alla taħniena għandhom jieħdu ħsieb biex jagħtu ruhom għall-opri tajba. Għandhom jieħdu ħsieb biex jiddedikaw lil nfushom għall-opri tajba, isiru utli għall-proxmu tagħhom. Juru illi il-karattru tal-Alla qed jiġi rifless fihom. U ċoħe, illi Alla qed jirnexxielu bil-grazzja tiegħu illi jibdilna u jagħmilna nixbħu lil Sidna. Lil Sidna Ġesu. Dak huwa il-kapolavur tal-Alla li Alla jrid illi iseħħ fina. U allura meta xi ħadd jiġi meta aħna inxandru l-grazzja tal-Alla u xi ħadd jiġi jgħidilna Alla jaħfirlek u daqshekk u minna ma tagħmel xejn, mela issa nagħmel id-dnub, nista' nkompli nisraq, noqtol, nkun immorali. U min jgħid hekk allura jkun qed juri illi mhux biss ma fehmx imma wisq inqas jemmen fil-grazzja tal-Alla. Għaliex il-grazzja tal-Alla mhux tal-li ma tħajjarniex nagħmlu d-dnub, tal-li tgħallimna illi niskerħuh id-dnub, nħarbuh, nevitawh. Jaqgħu nkomplu fil-dnub biex doktor il-grazzja isaqsi Pawlu fl-Ittra Rumani u jgħid mej genojto. Alla ħares naħsbu hekk. Ma jkun qatt. Ix ħaġa assurda illi tgħid għax Alla jaħfirlek inti se jidhirlek li tagħmel li trid. Il-grazzja tal-Alla taħfer iva, bl-istess grazzja tal-Alla aħna wkoll nitqazzu. Allura naraw pereżempju nies bħal Barnaba fl-Atti 11 vers 23 fejdilna illi meta dan wasal Antjokja u ra l-grazzja tal-Alla, xiġifieri tara l-grazzja tal-Alla, ma l-grazzja tal-Alla tidher. Da ra l-grazzja tal-Alla, ra l-effetti tal-grazzja. F'dak u f'dik dik kienet prostituta u issa hija mara deċenti. Dak kien ħallilu brigand immissa qed jaħdem f'impjieg onest biex jgħix il-familja tiegħu u anke jkollu biex jagħti minnu fqir. Barnaba ra dan l-effett tal-grazzja tal-Alla. Meta wasalu ra l-grazzja tal-Alla feraħ u ħeġġiġhom il-koll biex jibqgħu bil-fema ta' qalbhom mal-mulej. Mela din hija responsabbiltà ta' kull Kristjan. Kull Kristjan li jirċieva l-grazzja tal-Alla għandu jara illi jibqa' fija. Illi ma joħroġ mill-ambitu, mill-periferija tal-grazzja, imma bħalma ħuta se tgħix għax tibqa' fl-ilma, il-ħuta ma tgergirx u tgħid limitata għall-ilma jiena, allura ma nistax intir Le. Int ħuta u postok hu fl-ilma jekk trid tgħix. Hekk ukoll Kristjan. Kristjan irċieva l-grazzja u jfittex illi jibqa' fiha. U allura jużak li ħansejħulhom il-mezzi tal-grazzja ġifiera. X'inhu l-mezzi tal-grazzja? Talb, il-qari tal-Iskrittura, il-meditazzjoni tal-Iskrittura, il-xirka tal-aħwa. Dan huma kollha mezzi biex li Alla tagħna biex attwalment nibqgħu fil-grazzja tiegħu. Irridu nkomplu fil-grazzja. Inkomplu fil-grazzja. Alla ċertament Ġesu jgħid illi nagħtihom il-ħajja ta' dejjem wejn il-fuqat u ħadd ma jaħtafhom min missieri, però bl-istess mod ukoll. Bl-istess mod ukoll. Aħna narfu illi aħna responsabbli li nibqgħu. Ġesu jgħid jiena huwa il-dilja l-vera intom il-frijaj. Ibqgħu fija u jiena fikom wakkmant. Wakkmant li inti tirrispondi għali ibqgħu fija u jiena fikom jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Allura hija responsabilità tagħna, importanti nifhmuha din li inkomplu fil-grazzja. Atti 13 vers 43. Wara xterdet il-laqgħa dana Pawlu għadu kif ippriedka fis-sinagoga tal-Lut, ħafna mill-Lut nistwajba prożeliti marru wara Pawlu Barnaba. U dawn huma u jitħattu magħhom ġeluhom jibqgħu fil-grazzja tal-Alla.
Tajjeb? Minn x'imkien irridu nibdew. Bdejna, kulħadd għandu l-istoqa tiegħu. Kif Alla laħqu, kif Alla resqu lejh. Issa jibqa' fil-grazzja. Ħajruhom, ġeluhom, inkoraġġewhom, għajda kif trid. Li jibqgħu fil-grazzja tal-Alla. Il-għaliex ħafna drabi jiġri illi tħares li tal-Kristjan u tajt ma dan x'ġara. Għax kien miexi tajjeb immissa jisu żvija, ħareġ il-barra hija possibbli. Hija possibbli. U tkun mistija għalina aħna li tant niċċelebraw il-grazzja tal-Alla, illi mbagħad nabbandunaw jew ninsew jew nittraskuraw milli ngawdu din il-milja tal-grazzja tal-Alla li ġietna permezz ta' Ġesu Kristu. Hemm dejjem ir-riskju li l-grazzja tal-Alla nirċevuha għal xejn. U nirċevuha, però peress li ma nħaddmuhiex nibqgħu ikkakmati imwaħħlin fejn konna. Bl-istess vizzji, bl-istess drawit ħżiena, meta l-Kristjan suppost qed juri illi l-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu ta' dusija, l-Ispirtu tal-verità qiegħed jaħdem fih, qed jopera fih. Qed isawwar minnu riflessjoni ta' Kristu. Għalhekk Pawlu l-Korintin li f'ħafna aspetti kienu qegħdin jiżgarraw, kienu qegħdin jiżbaljaw serjament. Pawlu jgħidulhom aħna mela bħal ħaddiema flimkien ma' Alla, nitolbukom bil-ħniena, nappellawlkom ġifieri. Nappellawlkom sabiex ma tirċivux il-grazzja tal-Alla xejn. Meta wieħed ħasna l-Kristjan jibda jiddubita ma jekk dan hu Kristjan, għalfejn qed iġibruħu hekk, jew il-sin u għalfejn hu laxk. Huwa għajb għal Alla il-donatur dak illi tana b'xejn il-grazzja tiegħu illi aħna inħalluha rieqda ġo fina. Kif qal l-Apostlu Pawlu, l-Apostlu Pietru skużawni, fit-tmiem it-tieni ittra tiegħu jgħid imma ikbru fil-grazzja u fit-tarif ta' Sidna u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jikkonkludi l-ittra kollha tiegħu wara li wissina dwar profeti folozz u ereżiji u perikli li jinsabu fit-triq tagħna u kif għandna nevitawhom billi nżommu li nafusna sħaħ fl-Iskrittura, widnejna miftuħa għal-leħen talla permezz tal-Iskrittura, fl-aħħar jgħidilna ikbru fil-grazzja. Li inti tibqa' fejn inti huwa sinjal ħażin. Il-Kristjan għandu dejjem jgħaddi l-qudiem, dejjem ambizzjuż bħal dak il-muntanier illi jxabbat lejn ċaċet ola. Għandu din l-isfida qudiemu. Għata ħafna vizzji ta' bilħaq iva, għata ħafna vizzji imma mhuwiex kuntent fejn wasal. Għaliex? Għax jaf il-grazzja tal-Alla hija soprabbundanti. Soprabbundanti. Mill-milja tiegħu irċivejna grazzja kontra grazzja. Alla qatt ħalli aħna li nlimitaw lil nfusna. Bin-nuqqas ta' fidi, bit-traskuraġni tagħna, da parti tal-Alla, Alla jridna li aħna nikbru progressivament f'din il-grazzja tiegħu. U nkunu kol stabiliti fiha. Stabiliti fiha, mhux nagħmlu bħal mamlu l-Galatin. Nibdew tajjeb, irċivew l-Evanġelju, tajjeb imbagħad ta' widen għal profeti folozz u bdew jgħidulhom isma' le mhux bi Kristu biss, hemm bżonn ikunu ċirkonċiżi wkoll, nosservaw il-festi tal-Lut, id-dieta tal-Lut, tal-affarijiet kollha. U Pawl qalilhom ja Galatin boloħ. Stupidi. Min saħħarkom biex ma tobdux il-verità? Intom l qudiem għajnejkom Ġesu Kristu kien impenġi imsalla. Pawlu ppreżentawhom bħala ir-rimedju tal-Alla għall-umanità mimwaqqaf id-dnub. U intom se terġgħu dduru lura għall-opri umani, tiddependu fuq dak li tagħmlu intom għalikom infuskom. Pawlu jkompli jgħidilhom sħiħ fil-libertà li bija liberana Kristu. Irridu nkunu stabiliti fil-grazzja. Nafu x'nemmnu, nafu għalfejn nemmnu hekk u kapaċi wkoll nagħtu tweġiba. Nagħtu tweġiba għal min jistaqsina dwar it-tama tagħna.
li nkunu stabbiliti fil-fidi, appuntu għalhekk aħna ta' kuljum iridu nagħtu każ x'qed jgħidilna l-Ispirtu tal-Alla fl-Iskrittura. U nagħtu każ li wkoll nġemgħu flimkien biex inħeġġu xulxin, nimmotivaw xulxin, għax hemm bżonn meta toħroġ barra ħassib oppożizzjoni, ħassib tiġrib. Meta niltaqgħu flimkien qegħdin nissaħħu flimkien. Qegħdin nfakru xulxin li aħna għandna sejħa speċjali. Sejħa tremenda. Sejħa illi bija rridu nonoraw lil Alla missierna. Kunu stabbiliti fil-grazzja jgħidulhom il-kittieb tal-Ittra lil Lut kapitlu 13 vers 9. Tintilfux wara tagħlim ieħor u barrani għax u sewwa lill-qalb titwettaq bil-grazzja. Tkun stabbi, tkun soda. Mhux tperper bħal bandiera u ma tax fejn inti. Stabbilit fil-grazzja. Msejjes fuq is-sod. Kif fuq Kristu? Kristu waħdu. Kristu kollox u f'kollox. Il-Kristjan illi literalment huwa fissat fuq Kristu għax jaf illi minnu u bih u għalih u ma ħwejx kollha. Stabiliti fil-grazzja. Kristjanu ukoll illi japprezza l-grazzja tal-Alla, ukoll jarafa f'ħaddieħor huwa grat lejn Alla illi Alla mhux biss sejjaħ lilu. Ma sejjaħ ħaddieħor u qiegħed ukoll jagħmel xogħol ta' trasformazzjoni f'ħaddieħor ukoll. Appuntu għalhekk jeżistu knejjes fuq l-art, ġemat ta' nies, għaliex narfu napprezzaw u nieħdu pjaċir u nirringrazzaw l-Alla li mhux jien waħdi imsejjaħ imma jien u kotra kbira ta' nies oħra. Illi aħna nindunaw bil-grazzja tal-Alla fl-esperjenza ta' Kristjani bħalna. Għal darb'oħra l-Apostlu Pietru. Darba fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 5 u vers 12. Lejn l-aħħar tal-ittra jgħidilna ktibtilkom fil-qosor b'Silvanus li jiena nżommu b'hukom fidil biex inħeġġiġkom u nixdilkom li din hija l-grazzja vera tal-Alla. Ibqgħu fiha. Din hija l-grazzja vera tal-Alla. X'inhi din? Aqra l-ittra kollha. Aqra l-ittra tal-Alla. U jitkellem fuq diversi affarijiet, però kull darba li tambar fuq xi ħaġa, jirrepeti xi ħaġa x'inhi, il-Kristjan se jbati fid-dinja. Se jbati afflizzjoni, persekuzzjoni, tgħajjir, maltrattament, mixli fals. Se jbati wkoll ħabsijiet, martirju, Pietru isemmi dal-affarijiet kollha. U bad mod sorprendenti, b'mod illi ġiblek għajnek wara widnejk. Fl-aħħar mill-aħħar jgħid din hija l-grazzja vera tal-Alla. Hawnhekk għandna x'nitalmu. Għax meta jinqala l-liċka nintopp jew xi ħaġa x'naħsbu li Alla telaqna jew Alla ma jafx bina jew insiena, u Pietru qed jgħidilna anzi il-kontra. Il-kontra. Meta inti tgħaddi mill-afflizzjoni, meta inti tgħaddi mill-forn tan-nar, mill-prova, dik hija l-grazzja ta' Alla, għax Alla qed jagħtik l-opportunità, okkażjoni biex inti tikber fiha. Xi ħaġa li aħna rridu nirriflettu fuqha, għax għandna filosofija żbaljata hawnhekk. Filosofija li ddakkarna biha mill-Pentekostalizmu, popolari ħafna llum, illi għajdlek, laqwa li tkun b'saħħtek, laqwa li tkun sinjur, laqwa li tkun joqosok xejn, u hemmhekk dak huwa l-favur tal-Alla, dik hija l-grazzja tal-Alla. Illi Alla jagħmilek lixxa, illi Alla jagħmilek kollox easy. Pietru qed jgħid il-kontra. Wara li tam jgħid ħafna fuq persekuzzjoni u tgħajjir u tbatijiet minħabba Kristu, minħabba l-fatt li jiena tixxielu ta' Kristu, Pietru jgħid jiena qed inħeġġixkom u nixdilkom li din hija l-vera grazzja tal-Alla. Ibqgħu fiha. Allura rridu nagħmlu nibdlu moħħna bħal li kieku.
U nibda nirraġuna illi meta insib l-ostakli u oppożizzjoni u tgħayyir, Ġesu ma għax għal xejn ifirħu tennew dak il-jum. Għax ħlaskom kbir f'ismek. Tal qed jurikom grazzja. Għaliex, kif jista' jkun hekk? Il għaliex bħalma Kristu bada, int dixxiplu tiegħu tippretendi illi ma tbatix. Jekk aħna qegħdin nsir Alla qed jagħmilna bħal Kristu. Għax irid familja ta' ħafna wlied bibnu Ġesu bħala liben il-kbir. Tippretendi illi ħatasal għal dak it-tmiem mingħajr batija? Pietru qed jingħad dini għal vera grazzja tal-Alla. Ibqgħu fiha. Ibqgħu fiha. Però s'issa tkellimna dwar l-azzjonijiet tagħna, il-ħidma ta' opri tajba, dwar il-mentalità tagħna rridu nibdluha, nibdluha biex narfu x'inhi il-grazzja vera tal-Alla. Billi Alla jfakkarna fl-aħħar mill-aħħar dan l-abatijiem li qegħdin hawnhekk. Dan mhux it-testing tagħna. Dinja biss l-għadba għall-eternità, l-għadba Alla qed iħejjina għal ħajja eterna fil-preżenza tiegħu. Allura qed ifakkarna li hawnhekk qegħdin pellegrini, mexjin lejn destinazzjoni. Azzjonijiet, ħsibijiet, ħansemmu wkoll l-insin. L-insin huwa parti integrali mill-karattru tagħna. Xtajt, x'joħroġ minn fommok, x'ma joħroġ minn fommok. Fl-użu tal-sienna rridu nħabbirku. Rridu nagħmlu l-almu tagħna biex inkunu nies grazzjużi. Ġifieri li kull meta tiftaħ ħalek u tajt biċkan kelma. Qed turi b'xi mod jew ieħor li inti r-riċevitur tal-grazzja. Illi bħalma Alla mliek bħala reċipjent, imliek bil-grazzja tiegħu, minnek se joħroġ diskors ta' grazzja. Diskors ta' grazzja bħalma Ġesu meta daħal fis-sinagoga f'Kafarnaum u priedka, in-nies kollha tbelħu bil-kliem grazzjuż li kien ħireġ minn fommu. Ħalliha li wara xi nagħallimhom il-verità, siblu għalih u riedu jarmuh minn fuq is-sura l-isfel, minn fuq is-siesa l-isfel. Ma l-kliem ta' Ġesu kien kliem mimli grazzja. U l-istess ħaġa aħna. Kolossin 3, vers 16. Għamak qegħdin nitkellmu dwar qasam integral, qasam importantissimu għall-Kristjan. Kif juża l-sienu. Kapitlu 3, vers 16 jgħidilna ħatammar fikom bil-kotra il-kelma ta' Kristu f'kull erf. Billi talmu twissu lil xulxin b'salmi, jinnijiet, għanijiet spiritwali. Tannu bil-grazzja f'qalbkom lil-mulej. Tannu bil-grazzja f'qalbkom lil-mulej. Mela il-sienna għandna nużawh għat-tifħir u l-fuħrija tagħna. Ġifieri spontanjament dik l-anja illi qed titgħallem tibda tkanta meta inti waħdek, meta inti qed issuq, meta inti qiegħed bil-qiegħda x'imkien. Tannu bil-grazzja, b'rikonoxximent lejn Alla. Imma mbagħad ukoll ma' xulxin. Għax aħna ħajtna qattawa nitħaltu ma' xulxin. Familji, fuq il-post tax-xogħol, fil-knisja, fis-soċjetà. Kull fejn nkunu ħanaħbtu ma' xulxin u ħanitkellmu u nindirizzaw il-xulxin. Kif għandna nagħmlu dan? Kolossin 4 vers 6. Pawli ħajkun kliemkom dejjem bil-grazzja. Mhux kultant, mhux sikwi, dejjem bil-grazzja. Dejjem bil-grazzja. Imħawwar bil-melħ. Ġifieri meta titkellem bħalma l-melħ dak iż-żmien kienu jagħmlu fuq il-laħm biex ma jitħassarx. Il-kliem li tajt, id-diskors li tajt, ħajkun kliem li jippreserva l-valuri. Diskors illi iħajjar tajjeb. Diskors imħawwar bil-melħ biex tkunu tafu kif għandkom twieġbu lil kulħadd. Il għaliex aħna laħwa hekk f'din id-dinja nisgarraw. Ma ndoqqux u ma nisfnux mal-melodija tad-dinja, qed tifhmuni? Aħna hekk qegħdin spostjati. Ġesu qal intom qegħdin fid-dinja, ma m'intomx tad-dinja. Kieku kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobb il tagħha.
Imma peress li għażiltkom il-barra mid-dinja, allura d-dinja tobodkom. Ġifi, anke meta aħna nitkellmu bi grazzja u nfittxu li aħna nippreservaw il-valuri tajba u nipromuovu l-imħabba u l-ħnina u l-maħfra, ħassib mi jagħtik fuq wiċċek. Għalhekk Pawlu jgħid dejjem bil-grazzja. Taqtax qalbek. Taqtax qalbek. Sempliċement għax hemm l-oppożizzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar irridu narfu u nistmaw il-grazzja tal-Alla bħala suffiċenti bħal biżżejjed għal kull ċirkostanza tagħna. Hawnhekk ukoll għandna lezzjoni maġġura x'nitgħallmu. Lezzjoni li ġieli semmejta fil-passat. Fejn jitlu d-djufijiet tagħna, mart, debolizzi, min m'għandux? Min m'għandux xi limitazzjoni fiżika, mentali, kollha kemm aħna għandna. Kif qegħdin nħarsu lihom dawn? Kif qegħdin naċċettawhom bħala mibgħuta li jenna mill-provvidenza tal-Alla, bil-provvidenza għarfa tal-Alla, li Alla jaf kif għandu jitratta magħna personalment. Jekk nieħdu l-eżempju tal-Apostlu Pawlu. Pawlu kien milqut isejħilha xewka f'ġismi, messaġġier ta' Satana, probabbilment xi tip ta' marda li kienet tillimitaħ fl-appostolat tiegħu. Kwalunkwe mart jillimitak, ma jħallikx tagħmel dak li trid tagħmel. U Pawlu naturalment talab lil Mulej mhux darba, laqas darbtejn, 3 darbiet, Mulej neħili dix-xewka. U forsi raġun li ta' biex inkun nista' nagħtik aħjar. Finalment Ġesu is-sit tiegħu tagħna. Wieġbu qallu il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Għax il-qawwa tiegħi tidher fin-nuqqas ta' saħtek, jew tidher fid-djufija tiegħek. X'lezzjoni għandna hawnhekk? Vera jew le? Aħna ngħidu illi issa għandi l-artrite, issa għandi hekk u issa qiegħed u nibdew ngħidu li issa Alla qed iwarrabna fil-le. Dik hija propjament hemmhekk Alla qed jagħtik l-okkażjoni biex inti taraf illi l-grazzja tiegħu hija biżżejjed. Għandikx erf, għandikx knowledge, għandikx flus, għandikx kumdità, għandikx intelligenza, dak l-affarijiet huma relevanti. X'inhija l-ħaġa determinattiva għall-Kristjan illi għandu l-grazzja tal-Alla u qed igawdi dik l-istess grazzja tal-Alla. U allura fil-ġid u fid-deni, fil-brazzi jew mal-temp, fid-djufija jew fis-saħħa, kapaċi jitenna f'Alla għaliex għax Alla għamlu reċippjent tal-grazzja tiegħu. Il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Kristjan matur jirraġuna u jgħid la darba għand il-grazzja tal-Alla m'għandi ebda raġuni valida għalfejn neqret, imbarqam, nikkritika, inkun bil-geddum jew dal-affarijiet kollha. M'għandix għalfejn. Hekk Pawlu jgħidilna firħu u nerġa' ngħid ifirħu. Ekku l-Kristjan ukoll jirrikonoxxi, jaraf forsi mhux mill-ewwel imma aktar ma javvanza fit-triq tiegħu. Jibda jaraf illi kwalunkwe progress, kwalunkwe avvanz illi seħħ fil-ħajja tiegħu huwa kollu mertu tal-grazzja tal-Alla. Kollu mertu tal-grazzja tal-Alla. Għal darba l-Apostlu Pawlu jesprimija b'mod fantastiku fejn jgħid illi bil-grazzja tal-Alla jien li jien. L-ewwel Korinti 15:10. Bil-grazzja tal-Alla jien li jien. U l-grazzja tiegħu li ngħatat li ma kienitx għal xejn. Imma tħabat ħafna aktar minnhom kollha, mhux jien, imma l-grazzja tal-Alla li kienet fiha. Pawlu qed jgħid b'mod ċar jien tħabat, jien għamilt, vera? Jien. U fl-istess ħin qed jgħid mhux jien, il-grazzja tal-Alla. Alla qed iżomna responsabbli. Illi naħdmu, illi nistinkaw, illi nkunu biżla s-saltna tiegħu, u fl-istess ħin irridu nirrikonoxxu. Illi naslu fejn naslu u
li ma suċċess ingawdu huwa kollu dovut għall-grazzja tal-Alla. Kollu dovut għall-grazzja tal-Alla. Mhux jien, mal-grazzja tal-Alla li qiegħda fija. Ħalli nikkonkludi billi naqralkom mistoqsija numru 86 mill-Katekizmu ta' Heidelberg, li tant joġobni dan il-Katekizmu. Ġie raddawl ta' xemx meta Malta kienet għaddejja mill-assedju l-kbir. Tajjeb, ġifieri mal-500 sen ilu forsi, fil-Ġermanja u ġie tradotta għal diversi lingwi, katekizmu sabiħ il għaliex jesprimi l-veritajiet tal-Vanġelu b'mod tant memorabbli. Mistoqsija numru 86 tajt, la darba mela aħna miftija mill-miżerja tagħna bil-grazzja biss permezz ta' Kristu. Mingħajr ebda mertu minn ħatana. Għaliex imisna xorta waħda naħdmu sewwa? Din hija proprjament toqgħod il-musma' fuq rasu il-mistoqsija tagħna llum. Kif għandi nirrispondi għall-grazzja tal-Alla? Billi nitgħażen, billi nibqa' fit-tnub u t-tweġiba hija fantastika. Jgħidilnek ara, billi fdina b'demmu. Kristu wkoll qed iġeddidna bl-Ispirtu Santu tiegħu biex ikunu xpuħ. Ħalli bħajjitna kollha nuru li nfusna grati lejn Alla għal kull ma għamel favur tagħna. U hekk ikun infaħħar permezz tagħna, barra minn hekk, inkunu assigurati mill-fidi tagħna bil-frott qotran tagħha. U bil-mixja qaddisa tagħna il-proxmu wkoll jintrebaħ għal Kristu. Sentenza waħda qed jagħtina ħafna raġunijiet, jagħtina ħafna ideat kif għandi nirrispondi għall grazzja tal-Alla. L-ewwel ħaġa, jiena mifti. La darba jiena mifti. Maħfur, aċċettat minn Alla. Dak l-istess Alla issa qed iġeddidna bl-Ispirtu tiegħu, kif tkellimna tal-għodu. Qed iġeddidna, qed jagħmilna bnedmin ġodda. Tajjeb? Da kollu meta aħna nirrispondu għalih qegħdin nuru li aħna lill-Alla qegħdin nuru grazzi. Fil-qara ta' dal-għodu għalhekk rajna Rumani 12 għax għandek kapitlu illi juri kif għandna nirrispondu għall-grazzja tal-Alla. U jibda biex jgħid Pawlu għalhekk mela għal ħniena tal-Alla, issa li aħna diġà esperjenzjana ħniena tal-Alla, jew il-modrija tal-Alla lejna, nappellalkom biex toffru lilkom fuskom il-ġisimkom stess bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla, imqaddes u li joġob lilu. Kunux ikkonforma taqblux mal-mentalità tan-nies mitlufa. Ħallhomx influenzawkom jgħidilna, imma tbidlu jew tkunu trasformati fit-tiġdid ta' moħħkom. Sabiex tagħtu prova x'inhija dik ir-rieda tal-Alla għalikom. Dik ir-rieda qaddisa u li toġob lilu. Hekk nuru l-gratitudni tagħna lejn Alla. Qegħdin ngħidulu grazzi, mhux biss bil-siena, bl-emil tagħna. Tajjeb? U hekk ukoll ikun infaħħar permezz tagħna. Ikun infaħħar permezz, meta inti tagħti karità, meta inti tgħin il-proxmu, meta inti qiegħed tagħmel it-tajjeb, dak li jirċiv minn għandek, tajjeb, inti qed anqallu l-kuxjenza tiegħu. Biex ifaħħar l-Alla. Għattiba murja lilu. Vera? U hekk ukoll nkunu assigurati jgħidilna, nkunu assigurati li inti tibda tara din il-bidla, din il-kambjament f'ħajtek u tajt ta' bilħaq Alla qiegħed isawwarni, Alla l-fuħħari, jien ċabba tafal u qed jagħmel minni vażun sabiħ. Vażun illi ħajkun fil-mużew tiegħu, wirja tat-tieba tiegħu lejja. U fl-aħħar mill-aħħar ukoll ifakkarna li bil-mixja qaddisa tagħna l-proxmu wkoll jintrebaħ għal Kristu. Jekk aħna rridu nħallu impatt fuq il-kollegi tagħna, fuq rabatna, ħbiebna, u ta' bilħaq nuruhom illi sidna mhux bismiet imma rxoxta wkoll. U jinsab ħaj. U jinsab ħaj fina. Jiena msallab ma' Kristu ma' kollu jinneġa ma' mhux jien. U Kristu li jgħix fina. Jekk ta' bilħaq iridu dan, nikkonvinċuhom illi l-fidi tagħna mhijiex finta, mhijiex ħrafa vvintata. Imma l-emil talla fil-bniedem, allura orihom. Bħalma darba qal il-filosofu Ġermaniż Heinrich Heine. L-Kristjan ta' żmienu qalilhom jekk intom triduni verament nemmen fis-Salvatur tagħkom, uruli bħajjitkom. Amen.
that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.